Kien konfront ta' rabja dak li seħħ fil-qorti bejn Melvin Toma u George De Giorgio bit-tnejn jispiċċaw jajru lil xulxin. Din il-ġimgħa kien propju dan il-konfront l-aktar li spikka waqt li għadu għaddej il-ġuri ta' Jorgen Fenech akkużat bl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia f'Ottubru ta' 9 snin ilu permezz ta' bomba li tpoġġiet mal-karozza tagħha. Delitt fil-bidnija li kien ħasad pajjiż sħiħ u li għadu sa issa mifni b'ħafna dubji u misteri. Dubji li komplew jiżdiedu anke mill-aħħar seduti fawla 22 fejn George De Giorgio iċ-Ċiniż baqa' jgħid li l-ex Chief of Staff ta' Muscat Keith Schembri kien bagħat lil Tewma jikkummissjona dan l-assassinju brutali. Din l-istqarrija waslet għal reazzjoni furjuża min-naħa ta' Melvin Tewma li jipponta lejn De Giorgio u ċaħad dan kollu fejn stqar illi minn tant nies kien propju George De Giorgio li kellu l-wiċċi pinġieħ bħala persuna li qed jikdeb. Iċ-Ċiniż pront wieġbu u qallu. Mawx giddib aktar minnek, inti għataw għax għandek il-proklama. Tuni proklama u ngħid dak li għandi ngħid. Waqt il-konfront, George De Giorgio qal ukoll li l-eks-Ministru Laburista Chris Cardona kien ikkonferma miegħu u magħħuh Alfred illi kien Schembri illi bagħat lil Tewma. Fit-tmiem il-konfront ma' Tewma ċ-Ċiniż dar fuqu u qallu dan il-kliem. Għajt il-verità, lilna qatt ma tawna l-proklama għax konna niksfu l-ħut il-kbir, għax għanna l-baq mux palek. Kemm Chris Cardona kif ukoll Keith Schembri qed jiġħdu illi kellhom sem fil-qtil ta' Caruana Galizia. Din il-konfrontazzjoni waslet fit-tmiem seduta twila fil-jum tal-ħamis fejn id-difiża komplet tippressa lil Tewma b'domandi diretti u fejn ħareġ ċar kif il-middleman qed jgħid verżjonijiet konfliġenti li jmorru kontra dak li ntqal minn xhieda preċedenti. Fosthom l-ex security ta' Muscat Kenneth Camilleri li wkoll ikkonfrontah fl-awla. Intant f'dawn il-jumejn Net News mhux se jkun qed jirrapporta l-ġuri ta' Jorgen Fenech b'ordni tal-qorti, ir-rapportaġġ tagħna se jissok tas-sifraxija. Il-ġuri beda fl-ewwel ta' Lulju u qed jinstema' quddiem l-imħallef Edwina Grima.